Verifiki regolari ma kienu sabu xejn mhux normali fil-kuntijiet tal-parroċċja ta' Marsaxlok. Din kienet sqarrija li ħarġet it-tnejn fil-qorti waqt xhieda dwar il-każ ta' Dunluk Seguna. Fil-qorti segretarju amministrattiv tal-Kurja Michael Paceros qal li ma kien hemm xejn irregolari fiċ-ċifri finanzjarji tal-parroċċja ta' Marsaxlok meta mqabbla ma' dawk ta' parroċċji oħra. Is-segretarju tal-Arċidjoċesi ta' Malta ppreżenta set ta' dokumenti fosthom emails li ntbagħtu mill-Arċidjoċesi lill-parroċċja ta' Marsaxlok fuq medda ta' 7 snin. L-Arċidjoċesi kellha wkoll laqgħat annwali fuq bażi one-to-one ma' kull kappillan biex tirrevedi l-kontijiet u ssir diskussjoni fuq il-budgets. L-eks kappillani għatu wieġeb mhux ħaġi li qarraq b'madwar 150 parruċċjan għal valur ta' €900,000 fuq medda ta' 10 snin fil-waqt li qed jisostni li saru ċertu ħlasijiet lilu personalment. Mistoqsi mill-prosekuzzjoni jekk ġietx notata xi irregolarità l-awtoritajiet tal-Knisja, Paceros spjega kif id-dħul u n-nefqa ta' kull parroċċja kienu skrutinizzati regolarment u l-awditjar intern sar minn persuni li m'għandhomx jaqsmu mal-Kurja. Il-kumpilazzjoni ta' dan il-każ qed tinstema' mill-Maġistrat Natasha Gallia Xiberras u se tkompli f'Diċembru.